105 tobba ġodda bdew l-impjieg tagħhom mas-settur tas-saħħa pubblika wara li temmew b'suċċess l-istudji tagħhom fil-mediċina. Dawn it-tobba gradwaw mill-Università ta' Malta kif ukoll minn universitajiet oħra madwar l-Ewropa. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn iltaqa' ma' wħud minn dawn it-tobba fl-Isptar Mater Dei li huwa wieħed mill-isptarijiet fejn se jaħdmu dawn it-tobba fis-sentejn li ġejjin sabiex jiksbu l-esperjenza neċessarja għal pass li jmiss fil-karriera tagħhom. Minn barra fl-Isptar Mater Dei dawn it-tobba se jagħtu s-servizz tagħhom ukoll fl-Isptar Caring Grek, fl-Isptar San Vincenz de Paul u fl-Isptar Monte Carmeli. Iżjed tobba ġodda mistennija jingħaqdu ma' dan il-grupp fix-xhur li ġejjin biex bekk għal din is-sena ikunu naqdu 136 tabib ġdid. Id-Deputat Prim Ministru feraħ li dawn it-tobba l-isforzi akademiċi tagħhom u awguralhom vjaġġ ta' taħriġ b'saħħtu issa li naqdu fis-sistema tas-saħħa u afakkarhom li l-professjonisti tas-saħħa huma sinsla tas-servizz eċċellenti li ngħata f'pajjiżna u ħeġġiġhom sabiex jistinkaw u jżommu l-ogħla livell ta' kwalità ta' servizz lill-pazjenti.